L-erba' segretarju permanenti ewlieni Mario Kutajjar kellu laqgħa ta' dialogu ma' ħaddiema taċ-ċivil li huma wkoll studenti universitarji fil-korsijiet li jsiru mod konġunt mal-Istitut għas-Servizzi Pubbliċi u ma qasmu l-esperjenza tagħhom miegħu. Dan kien l-ewwel dialogu tax-xorta tiegħu li qatt sar fil-ġimgħa għas-servizz pubbliku. Matul dan id-dialogu li kellu tema sem l-Università ta' Malta bris il-professjonalità tal-uffiċjali pubbliċi qasmu ħsibijietom id-dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija, il-Management u l-Accounting Emanuel Said. Il-kap tad-Dipartiment tal-Politika Pubblika Mario Tomas Vassallo kif ukoll il-Prinċipal tal-Istitut għas-Servizzi Pubbliċi Kit Bartolo. Mario Kutajjar fakkar li s-servizz pubbliku jisriħ fuq l-Istitut tas-Servizzi Pubbliċi mhux biss għat-tagħlim u taħriġ tal-impjegati tiegħu iżda wkoll mill-aspett tar-riċerka.